Waqt il-Quddiesa Pontifikali li tfakkar il-ġraja tan-nawfraġġju ta' San Pawl, l-Arċisqof Charles Scicluna tkellem dwar il-mument li San Pawl wasal Malta wara li l-bastiment li kien fuqu inkalja. U jispjega kif anke San Pawl kellu xi jfakru li anka hu huwa dajjef, dan ħelisa mill-larqa u farfar il-lifa li jgħodda qatlitu u l-ebda minn dawn ma ġarbulu xi deni. Kienet dik hekk imsejħa bħala l-messaġġiera tax-xitan li servit ta' toqgħol għal San Pawl, iżda meta talab lil Mulej jeħilsu minn dan is-saram, il-Mulej kien qallu li l-grazzja tiegħu hija biżżejjed. Għaldaqstant hu kien jiftaħar bid-debolizzi tiegħu għaliex fid-djufija kien hemm il-qawwa. Fil-perjodu li għamel f'pajjiżna San Pawl fejjaq diversi morda fil-gżira bil-qawwa ta' isem Ġesu. B'referenza għall pandemija l-Arċisqof sostna li l-Mulej ser jerġa' jagħmel dan permezz ta' ħutna l-bnedmin. Il-Mulej se jfejjaqna permezz ta' xjenza, se jfejjaqna permezz tal-għoża ta' bejnietna. Għax il-fejqan tal-Mulej mhux maġija. Bħalla l-mun jiltma lil minu bil-ġuħ permezz tiegħek u l-ġenerożità tiegħek u hekk ukoll jisqi lil minu bil-għaġġ illum ifejqek permezz ta' ħutek u bil-mezzi kollha li tagħmel inti. U tenna l-appell tal-President ta' Malta George Vella biex ninaqdu naħdmu flimkien biex niġbdu ħabel wieħed għaliex dan mhuwiex iż-żmien li nintilfu fl-irqaqat. B'ċabċipa li dwiet madwar il-kolleġġjata ta' San Pawl nawfragu fil-Belt Valletta, l-Arċisqof temm il-messaġġ tiegħu. Preżenti għall-Quddiesa kien hemm il-President ta' Malta George Vella u martu is-Sinjura Miriam Vella, il-Prim Ministru Robert Abela u martu Dr. Lydia Abela, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u s-Sinjura tiegħu Anne Marie flimkien ma' diversi persuni distinti oħra.